Fl-aħħar sentejn l-attitudni tas sofranditenza għal wirt kulturali nbidlet, numru ta' siti storiċi f'Malta qed jitħallew f'telqa u dawk li supposti jipproteġu l-wirt ta' pajjiżna mhux qed jagħmlu dan minn protetturi spiċċaw talibani. Sostni dan Estrid Vella mill-laqda flimkien għall-ambjent aħjar e kif numru ta' NGOs inġabru l-belt quddiem l-uffiċini tas sofranditenza fejn tkellmu dwar numru ta' nuqqasijiet li qed jaraw fosthom brabta mal-monitoraġġ ta' Santa Verna Fawdex fejn ingħati li f'dan is-sit illi għandu madwar 1000 sena aktar mit-tempji tal-ġgantija instabu f'dalijiet umani f'żona fejn huwa ppjanat illi jittella xi bini, b'allegazzjonijiet illi s-sofranditenza tat il-barka tagħha biex jitkissru xierin storiċi. Dan fil-waqt li jidher li reġa' hemm il-ħsieb illi tinbena xi binja fil-buffer zone tat-tempji tal-ġgantija, żona protetta mill-UNESCO. Intqal ukoll li l-Belt Valletta qed titlef l-identità tagħha bl-skyline tal-kapitali ikompli jinqered.